Ara, mela din tablu xie parti, jaw? Ma jisimu xaw, jaw? Le, tutta hi l-larga ftit. Eh, l-larga ftit, he? Mela ma gvern, jahdem da? Da minu da? Dan dottor Majsi da, tabib ta' tqala. Mela klinika di, u mux ħanut ta' zebada? Iva, ta' zguda, ħanut ta' zebada. Mela jek mux ħanut ta' zebada, xunu jgħamil it-tabib wara l-banki ferra l-wiski l-irġil? Jena ma nafx taħwitaw, għax iktar jidher ħanut ta' xorb? Mux aħjar tgħid li ċed tal-fejn irġajtu ġejtu għaw nax għandna n-nies? Fejn mar Majsi miskin, mhux għaw, ħajdu ma jiġi. Aħna liħ ġejna wkoll, sinjorina. Imma ilu ftit, hawn kien. Iva, ftit ilu hawn kien, issa mhux hawn. U fejn mar issa? Fejn mar Majsi, fejn mar? Majsi? Majsi mar sa xatt. Ix-xatt? Ix-xatt x'mar jagħmel? Għax illum daħallu il-container u mar biex itallaw. Aħna fil-kas noqgħdu ftit hawn għandek ħafna x'tagħmel, xejn istennew lil Majsi miski. Ja ħasra ċerta hija x'inhu kolli ħafna x'nagħmel mhux bħan nies. X'inhu kolli ħafna x'nagħmel u mhux inferra l-wiski minn wara l-bank. Bil-ħaq għamil li ftit ġir ħankaħħal. U x'se tkaħħal? Ħalqek? Naħseb aħjar tkaħħal tiegħek għax kif tiftaħ ħalqek li fogħdu ma joħroġ. So, qabba di maħda massur bedbut. Smajtni, pupa, qabba di maħda massur bedbut, please. Hello, Miss Sue speaking here, the office of Mr. Manu. Hold it, please. Hello, Mr. Bedbut. Għem xamilna? Grazzi, jella, ta' tal-ġir. Għara ħallastek ta'? Ebil ħaq tinsiex it-tini l-irċevuta tal-vatt. Aw, nawn l-irċevuta, ha, ċetta, xaħna kollox sew namlu. Hekk naħseb jien ukoll. Però għadni minix ċerta jekk il-liċenzja ta' dan il-ħanut ixtaw wieħed ta' żeba jew xi wieħed ta' xorb. Saħħatek. Saħħa tuta hi. Sali li għal-Majsi jella ta' u għaj li nerġa niġi naraħ ta' u meta niġi nisfar li jkun hawn ta'. Iva, saħħa. Ej, jimixi, saħħa likom. Allora, meta ġej dan Majsi dot? Mhux meta jlesti mill-containers tafuntom id-dwana u x'naf jien. Qed tara kemm aħna wise, hej. Taf kemm inna aħna issa hu, eh? Idhom għax ma tmurrux. Għadġaw tiġu għada! Għada, mela li ma' l-imtidu juqtonna, aħna se postillum kena morru l-ura bil-flus. Ma' jisi, mux jiet għaw? X'namlu rasi, x'namlu rasi. Ħanajdilkom jien x'namlu. Issa l-lum morru bil-kwiet, għanse qabel, ħudu grok iħor, ixrob, ixorbu. Ħudu grok, u nġabru. Għada! Tajt! Jien raġuna jgħet jgħet. Ixrob, ħabib, ixrob, ixrob, ħabib. Signori Trumbux, ġabkom law. Għaj, ma jgħet jindu. Biskej, namra. Ġala, isma, għet jinfitxu l-ħanut ta' Majsi. Xekin law għanut. Isba, dina, tibqa sejn jemmin emmek. U emmek, kif tkunu emmek, xej, jemta bibtat għala. Forsi jarak bxejn. Ma ta' namra nemxie marru, forsi jarak it-tabej. Għaw, ħaj, isfitxu għaxlu, ta' xpalissa nil-qasmu xol. Għax ma nafxin, għax iktar isu ħanut ta' xorb, għax jemxie ta' xwit, jina ma nafx. Borru għal biex ma n-tellifkom, saħħa, ħabbiċ il-ħajt. Għantiħor, ċaw, narawkom. ċaw, ċaw, ċaw. Isma, dik xiri dettajtem ta' bibta tqala u kol? Munti tuħu għal dik ma ta' fritikek, dejjem ta' watu tredden ta' bibta tqala ħanut ta' zeba, imxie, jammorru. Imxie, morru, ta' ġiċe?
Ma fej baqa u daw kart? Kem sejdu mu ma jiġu, għalla ħes kellu ċempel menu? Għax għad nibla risposta qasna f'naqbad ngħidlu? Biex taxxa anka l-mobile tfow. Dawk bil-fors se tħawdu xi ħaġa, bil-fors biex tfow il-mobile. Bin jafissur bot-bot xi ċempel ħas. Jitfejt il-mobile. Hello! U anki jitfejtu da mhux vera dak joqgħod iddejjaq li t-toqbad għajni kull minut tal-o. Awlas! Għanna parti għandu kus. Tara, għaddu għaddu sinjuri. Tam minu? Dak ġingegollu du. Vordiri ta' vipta ta'. U għajti għandu bżon fis taras. Veru ta' vipta ta'la jent? Min, xiex. Ivo, jenu. Tara, issa għanna t-tabiba ma nix għafet inkli. Għanna t-tabiba. Ara, mela wasaltu? Onsar ma nitnaw fiħin dak tal insibiġu għan. Ixkasu, għan qofda jinkja għom il-ewel, ixkasu. Ara, daħlu ġewwa. Tejt li qalbi sar kontejner da kem nisfedda s'kem sejdum għadu għad biex tela. Intom, għax, ma tiġux għada. Taf li jek ħan għamlu, saħali kullħat. Għada, u s-sur bot-bot s-nedu l-ukma. U dak iż-żente fil-kasada ma nitlux għax-xol, ma nitlux l-offiċu, unġemlu. Namlu għafu! Iżmu xammur! Għax ma zidu għafastidju! Zombi panċer! Għara, għetni bċi taħjeru! Mela aħna għammaru kolo la mawx il-majsej? Saħħa! Għad bieċi li s-sirna fe dr. Majsi? Moħi mistriħi s-sekki kolli bżon xaħġa niġi mfitċek. Miskin majsi ma kienx hemm. Ħallik minn majsi int ġejja b'majsi. Naqta rasi barra. Illi f'dak il-ħanut hemm xi kuntrabandu. Kuntrabandu? Veru ma? X'biżejjed int twalqħal hekk għax inti kollox tburtajt. Wara sa nafżak ara nkun naf li tgħid nofs ta' kelma milli qed tismgħu ġew lill-majsi għax ħażin għalik. Miskin majsi għandu l-kuntrabandu. X'biżejjed talaqħal hekk ejja, kompli kul. Mela aħna sa nibqgħu sejrin hekk Bert. Il-bieraħ ma tafux fejkin, il-lumi jataw, ta' xuwata, fej sajburda. Ma kienu fissakra u kol xtorta. Fissakra? Min kien fissakra? Mux patatu u rasu, t-nej sekru, daw kienu għedin ġol ħanut jistennu biex iġibbu l-om il-flus. U s-sagam għadu jistennu xħattom il-whisky, u s-bicċaw t-nej fissakra. Ma l-ura daw ma setaw xħadu jistennu naqra, rafej għabdu tel, u ma l-ek jamlu għabla affarijiet? Men, etnamen mill-laħjar li nista, mill-laħjar li nista etnamen. Setamen mill-laħjar, dajem eksejjer, setamen mill-laħjar, setirranġelu għatma tamen xej, dak li nafajt. Serraħra, sekk sada kollo s-sowi kollok men. Ara, naqtaħba fil-qasir Bert. Jekk sada ma jkollix risposta tajba fuq il-ħanut, ħasin ikun għalik, ta' x'tagħmilek bħal ma għadlek. Nikxiflek għawarek. Ġiet titkixxef irajta? Anzi m'għandunax minn kienu dawk għax kien ikoħol xħarek u ġiet iż-żejt. Irridu naraw kif nagħmlu, għax dawk għadha se jerġgħu jiġu. Mela erġa' dilhom li inti se jridu aħna. Mela kuljum ġejju se jridhuna jew qasli kien xi negozjant ma jispiċċaqat. Jew idwuna, jew għawdiex. Emmes saruf namlu xoġa bis-sirjeta, għax daw, xebaw ġejru sejrina ġej. Aħseb mela, uża moħħok, użax dak il-moħli għandek hemm fuq mhux qiegħdem mal-ġej. Ara x'qed nafżakom, ara ma terġgħux tiġu lura minn dak il-ħanut mingħajr flus, jon kellha terġgħu tiġu fis-sakra, fintu? X'biżejjed naqra x'it-telfu tajba Ah, bżonn lil barra li ma ngħidilkomx, barra! Ħambati barra morru! Barra ħatneja! Barra ħatneja! Mux l-erre ħatet il-fowl intom etnej? Ġo, qalbi, il-bira konna l-ħanut ta' majsi.
U dik l-imbirka bitħa bil-wurdinada, laqqas ta' kanna nishtu naqra trab tal-wirdin. Uwiva sammarru, nishtu, nishtu marru. Vera? Mena bieċajt. Mela qalbi kompli hu l-breakfast bil-kwit, ummurru aktar tard. Il-karti fejnu? Il-karti ta' xol. Il-karti ta' xol, ta' xkarti, n-sortu, mux inti z-zommom il-karti. Il-karti, skuzi, il-karti, s-sortu, inti z-zommom? Konsa nejdlek xin z-zom fejdi s-sortu, un-naxtef, wahda s-sortu. Arrajt, arrajt, eja kummiti, għammarru għal-karti. Ekko, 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 Saleġu dawk senedilom? Manux, għamelt lej sħejħ ma nistux nara għajn majn, il-ħin kellu naħseb fuqek. Ejja, fl-aħħar qed missu l-kuxjenza. Nispeta li nazzur bot, bot skarta mill-ħu għallaw u kol. Mux għaw irin il-karti ta'? Forse edin xinkinaw, jabdal kesxuni, jabdal kesxuni. Il kukkara xaqwa, braf. Skos ċekki jittan jisli, taġaħan sutta xaqwa, u għandom jirdu l-ura. Fittax forse għanem xaqwa jittana. ċiġralek ma da l-ħodu? Ta' farsi ma ratnix, hej, baqa ta' d-dejja. Mimma, ta' farsi ma ratnix. Illa, hej, baqa ta' d-dejja sparati, diġi tiġi, ta' zgur, dikax għandax taħbi. Mela, mela, dik zgur għandax il-kutrabandu f'dak il-ħanut. Imma, ti kif daħal ta' frase li għandu l-kutrabandu ma' jisima? Miskin ma jissiti għaj, dażgur ma jissiti għak. Daw kara xinnajdik għat jamlu kontrabandu f'dak il-ħanut. U dik għalek qed tiskartani li biex jien ma nitħajjax u narġa' mmur fil-ħanut xejn kellha nikxiba. Ma tafx min iċetta, għadha ma tafx min jien ġordin xieħ. Ħarini sejra, iva, issa stess sejra fil-ħanut. Fej sejra Maltu Londu? Jien sejra fil-ħanut ta' majsi, ħanara fejn hija dak il-kontrabandu. Għani ġimijak ma, għani ġimijak ħanara l-majsi, ħanara l-kutrabandu ma! Oh, ħna ma kanna, oh! Eħkajna tejna! Oh! Oh! Maħati jew il-timxin f-sanara! Oh! Oh! Għaddu, għaddu! Għaddu! Bonġu, signori! Bonġu, bonġu! Oppo, ċaf! Kombinazzjoni issa għaddu kif il-larga ftit? Mela da dejjem jillarga, fej mar jillarga allura? Fej mar, għax... Għax mar sal-belt, xie uffiċju bil-karti tal-ħanut. Intollu għaxlin. Aħna l-lub minna ma nitċaqal oċ qabel ma jieġi majsi. Ekku, aħna uħan nibqaw, għasek nibqaw son ufsillej. Hello! Għadġajna ġajna aħna. Ara, mela tabib ta' tqala reġaw? Għax ma tiftaħx klinika u dot? Imma da ma jistix ikun, għat ma jkunaw? Insomma, idun kemm idu, aħna mussan ċaqal u minnaw, għan istennaw u daqsik. Rriġ nġiblek, is-sġu. Aħjar iġibu għetli li doktor Majsi il-pozizjoni li għeda jien? Kollox sew, signora. Ħanġiblek is-sġu. Kifin id-di? Ma tafx għamilt bihom ir-rifa tal-income tax? Mel inti veru stordutu ma tafx qed tagħmel? Fuq kollox jiena ma nidħolx fil-biċċa, għamel inti, ara għamil li grandismu pjaċir, u li li ċempillix qabel ma tgħidli li inti akkwistajt dak il-ħanut! Ajma, hej,
ġenerale, għalfi. Għazbinċ, weġa taħatni. Ġenerale, għalfi. Bekkam. Ajma, mommi, ma. Xandek, xandek, senjura Trumbu. Ma nafxela, uġi kbir għandi. Naħseb li għawħan eħles. Mux jinta bibtat għala. Jħasra dotti zeminar biex naħseb għawsa neħles. Jek tidu forsi għalbu l-kolna. Naħna, għu, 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 fil-ġempi ma minna, maħni xan iċċaqalu. Għu, minna, ma nħoġu xekman għawġu l-majl. Doħdu gallarija, ma mul, no, no, nħoġu minna. Għaw, se twellet fil-ħamut taħna. Dot, jħasra, fejni. Zeminar, għazgur għawsa neħles. Għu, Dimmi la pompa, pompa, pompa! Adam, vieni, vale, stai con! Mi va pincere, mi ha... Ha sbentato, ha ne, le sgurle, ha ne! Ai, ma, su, Jim! Ai, ma, au, fai, vieni, vieni, vieni! Oh, vieni, vieni, vieni! Ha, vieni, vieni, vieni! Ma, ti, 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 ma, Nafx namel. Immur jinstess b'dak il-ħanut niġbor il-flus. Ifek namel. Immur fil-ħanut. U ma noħroġ minn hemm qabel ma jtuni ċekk. Immur issa stess anzi. Iwa dot ja ħassa, għamel xi ħaġa, seminani ja ħassa, ħan eħles hawn! Apparafandi jaw kobra. Isparu għalku dot, samir xi ħaġa. Iwa ela, fil-każ qod ners inti, ejni inti. Naħlax, ejni qod ners. Ok, ma taħwit dal-ħanut, issa l-kista se jispiċa tejla qalbi dal-ħanut. Miskin fejn huma jsi tal-kutrabandu. Miżej kutrabandu, x'kutrabandu wis. Hija xommi qalet li ma jsi qed jagħmel kutrabandu. Miżej toħalija taħi, toħalija. Għaltlek din is-sew. I'll show you Mr. Manu. How much you responded telephone? I prova the phone mobile. It's not an opposition to respond. Maisi! Se nispiegu l-kem, killex. Mela vero għawet taħwit f'dal ħanut? Għax li ġara l-lupramentu. L-fiju tibara li ħallina dul ħanut. Ħallina u kiel kont ta' taxxa. Ta' 30,000 lira. U dawn is-sinjur qed jiġu mid-dipartiment tat-taxxa biex jieħdu dak li hu tagħhom. U jien jaħsra flus m'għandix. U kull darba li qed jiġu daw tal-income tax, nipprova nsib is-soluzzjoni. Taf li qishom għallilu ġieħ. Imnalla qalbiet tara għax dam hu tabib xejn, da ma jsej. Qed tara u jien kont qed ngħidlilek biex tinvistani. Xorta ma kienx ħan investuk sinjura Trimbun. Jena marriċ nitħabik, eh? Jena kol marrijtu li nirbaħ daqxaj ta' zmin. Għannara kif ħanġib dawk il-flus biex nħallas il-kuntijiet li tsiju ħalla ma' d-departiment ta' taxxi. Dok kol marriċ jie biex tara minn fe ħanġib dawk l-irbink il-flus, eh? Mel intomaw edin u kol? Fejnum il-flus? Fejnum il-flus li kelkom iġibu? Da minu iso kelb qed jinbaħ? Dana il-prinċipal tagħna, il-prinċipal tad-dipartiment tat-taxxa. U kien li qed jibatna ċekk. U dan iċ-ċekk baqa' qatt ma wasal. Issa ġejt jiena lihom dawk il-flus. Minu sit il-ħanut? Jienu. Jew ittin iċ-ċekk issa jew inkella dan il-ħanut inbijawh. Minu ta' sur bodbod qabel ma tkompli timbaħ. Ara kif tkellimni lili, ftakar lin il-prinċipal tiegħek. Kont il-prinċipal tagħna, għax wara dak li għandna x'ngħidu lilek mhix se tibqa' l-prinċipal tagħna. U tajjeb li tkun taf sur bodbod li dak li se ngħidu se neduh qaw u din kulħadd fil-ħanut ta' Maisi. Għax dak li għandna nedulek sur bodbod, jottel kulħadd għax dan li għandna nedulek sur bodbod importanti ħafna. U għalhekk ħanajdulek issa quddiem kulħadd. X'waħda din mela biex ġejjin. Le, aħbar tajba sur Maisi. Inti għandek tkun taf
illi id-departiment mhux veru għandu jieħu kont ta' 30,000 lira? Ekku majsi, fil-fatt dan sirna nafu ħdalodu meta konna qed inħartu lu fl-iskrivanija ta' Surbota. Anzi, id-departiment għandu jagħti lilek ċekk blura, ċekk ta' 30,000 lira! Si ġmiele, trombetta dana, jesma essa la tigla maħalux wahe daw. Tivvintax, eh? Qalbi. Għanna kull-imkien? Sanal, uwe. Fejna karozza? Ah, ma la mentix ta' ruwa. Takkar kull-imkien, no? Ej, bozzawa kull-imkien insakka. Basta. Taqna. Ejli fejna karozza, ejja. Ejja, ejja, ħassu. Ej, mentix ta' ruwa karozza, ejja. Iva. Ejt bitkem, hi? Saxha. Ejt bitkem? Fattu ejtler? Saxha, saxha, ġaħtler. Jibirek, karozza għandkom, efnaj. Thank you.